Il-Labor tilef kull kredibilità, speċjalment fejn jidħlu l-proposti marbutin mal-Gżira Awċija wara l-Prim Ministru waqt konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-Ministru Michael Falzon ħabbar li l-vjaġġi bejn Malta u Għawdex bil-Gozo Channel se jkunu bxejn għal min jaqsam bil-pass. Dan l-istazzjon staqsa lill-istess Ministru kemm se tkun tiswa din il-proposta fejn ħareġ evidenti li lasaru costings u lanqasem timeline dwar meta din il-proposta se tkun implementata. Għadkom costings pero. Għadkom costings. Il-costings ma tomlix. Il-costing jina nerġa' ngħidlek ħaj kull persuna Maltija li ħataqsam bejn Malta u Għawdex ħadkum xejn. Issa jekk għandek xi forecast partikolari jew ġibni dwar il-nis li ħajtilaw għawġ, minn tixtu ġibni kam ħadġi diswa l-gvern. Għandek question oħra, please? Tled darbit, naħseb ħanerġaw iġbek, il-costing se jiddependi fuq kemm ħajtilaw Maltin u Għawġ. Meta se tkun implementata? Dikka tkun meta jisir manifest elettorali kif bla dubju taf inti wkoll hija xi ħaġa l-leġislatura tajjeb. U għalhekk naturalment tqum il-mistoqsija tal-kredibilta. Dan kif Lawċin ilhom snin jisimgħu bi proposti differenti minn gvern laburista li kollha baqgħu fuq l-iskaffa. Sissa track record tagħna juri li dak li wedna għamilnieh. Ma pereżempju l-isptar li ġiet f'Għawdex ma għamiltuhx ma nafx kif qed tgħidli li dak li wedtu l-Lawċin għamiltuh hemm problema ta' kredibilità naħseb. Għamilna aktar minn dak li wedna. Ħafna aktar. Għalejtum minn arva ġdid. Ħafna aktar. Lawċin jibqgħu jistennew dak li ilhom snin jiġu mweda elezzjoni wara oħra u budget wara ieħor.